l-istorbju ntel-askiet bħallajta ta' tarbija l-ħajja donna bdiet ser tarani għal dak li jien jitfit mal-mura ta' kull fil-ħodu nħares fajnejk u dejja jirtodu nimxu l-modija fejn ninsaw kullu ġej se nkun qed nistenni kull sekonda nara ġurnata ndur ma' nafs insir ħares trid f'għajnejja sift il-melodija u ktibta bil-bissima fir-rima se nsemmik ħadkun taf kemm sirt naħseb fik jana hey ħadkun taf kemm sirt naħseb fik jana hey ħadkun taf kemm sirt naħseb jekk nimxu passi bħal tal-iljun intl il-maġġeri u kien il-vapur m'hemmx ħin mitluf bik nagħlaq it-truf ser ngħix għanixxel u mmut m'għaddija x'ħin nelbu il-mistħija hawn mim l-imħabba u bagħdija ċans wieħed biss il-lejla la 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 se nkun qed nistenni kull sekonda nara ġurnata ndur ma' nafs insib ħares trid f'għajnejja sift il-melodija u ktibta bil-bissima fir-rima se nsemmik ħadkun taf kemm sirt naħseb fik jana hey ħadkun taf kemm sirt naħseb fik jana hey ħadkun taf kemm sirt naħseb fik u maħmura ta' kull flaxija ħares lejk waqt it-tifra fina hawn se nkun nistennik naħseb fik